Imnedija l-konsultazzjoni pubblika policy ġdida b'linji gwida fl-ippjanar li jirregolaw avvenimenti u faċilitajiet sportivi temporani fil-beraħ f'żoni rurali. Il-qafas preżenti jirrikonoxxi li ċerti użi rikreattivi jistgħu jkunu xierqa f'żoni rurali meta jkunu kompatibbli mal-pajsaġġ rurali, ambjentalment responsabbli u riversibbli. Minkejja dan in-nuqqas ta' linji gwida nazzjonali dedikati ħoloq diffikultà kif għandhom jiġu evalwati dawn l-applikazzjonijiet b'mod konsistenti. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal li l-avvenimenti sportivi fil-beraħ għandhom rwol importanti fil-protezzjoni ta' stil ta' ħajja attiva fosthom l-obstacle course racing. Naċċertaw irwieħna li dan l-isports iħalli l-inqas impatt possibbli fuq iż-żoni dawk rurali kif ukoll dawk li qegħdin barra iż-żona tal-iżvilupp. Dan l-isports ma jsirx biss barra, jsir ukoll f'postijiet ġewwa, u allura din il-politika ħad tkun qed tirregola kemm dawk il-faċilitajiet li huma fiż-żona tal-iżvilupp kif ukoll f'dawk li huma barra miż-żona tal-iżvilupp. Spjega li fost l-għanijiet prinċipali hemm dik ta' regolamentazzjoni ta' avvenimenti sportivi temporani fil-beraħ mod li jħares l-ambjent rurali u naturali. Kull sports li jsir irid ikun mod temporanju li anke l-istrutturi li jsiru ikunu mod temporanju, ħafna minnhom dawn ikunu obstacles ta' linjam u bihom ħankunu qegħdin naċċertaw li once li jkun tlesta l-attività minn fuq il-post partikolari dawn ikunu jistgħu jitneħħew u l-art tista' tarġa' tintuża għall-iskop oriġinali tagħha. Fit-tnedija tal-konsultazzjoni il-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri qal li din l-inizjattiva qed tiġi konsidrata wara żieda fin-numru ta' proposti għall attivitajiet sportivi temporani fil-beraħ. Tem li b'dawn il-linji gwida se jistabbilixxu qafas ċar li jibbilanċja l-isport mal-protezzjoni tal-ambjent rurali. Sottomissjonijiet jistgħu jsiru fuq publicconsultation.gov.mt sa 12 ta' Mejju.